جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالبواد علينا قد بالجسم تبنك ماي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تمولاي امين تشفيرو. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Ħut jgħajjaw narfu ħtietna biex nitħejjaw kif ixraq għal dawn il-misteri qaddisa. Ħenna lina mulej għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem. Qawwil il-poplu tiegħek fil-fidi u fit-tama biex nemnu u b'qalb qawwija li dak kollu li wetna għad iseħħ bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek jgħix misaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nofru din il-quddisa għal membri mejtin tal-familja Buħaġar. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien waslu fl-Listra xi wħud minn Antiokkja u minn Ikonju li rnexxielhom idawru n-nies għal magħhom. Qabdu iħaġġru lil Pawlu u kaxkruh il-barra mill-belt għax ħasbuh mejjed. Imma xi dixxieb li daru miegħu u hu qam fuq rijlejh u daħal il-belt. L-għada telaq ma' Barnaba u mar Derbi. Huma xandru l-Evanġelju f'dik il-belt u għamlu ħafna dixxipli. Fi triqthom lura għaddew minn Listra, Ikonju u Antiokkja. Jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi. Għaliex kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna nbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħallewhom fidejn il-mulej li fih kienu emnu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew fil-Panfilja. Wara li xandru l-kelma f'Perġe niżlu għat-Talija. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antiokkja minn kienu bagħtuhom u rrikkomandawhom fidejn il-grazzja ta' Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom b'dak kollu li Alla kien għamel magħhom u werewhom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għall-pagani. Hemm għadu għal ftit żmien sewwa mad-dixxipli. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Kull ma għamilt rodlok ħajr mulej, ibarkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Biex jarfu lil bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna għaż-żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Tifħir il-mulej xandar fommi u jbierek kulħadd l-isem qaddis tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja. Il-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet
u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja. U lejku f'moħħi f'qalbi biex ixandar. Sewwa u kif jixraq l-Evanġelju imqaddes tiegħek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Jiena inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwat u anqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom. Jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier hu akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ biex meta iseħħ temnu. Minix se nkellimkom iżjed fit-tul għax il-prinċep tad-dinja ġej. Kontra tiegħi xejn ma jista' jagħmel. Iżda ħalli d-dinja taraf li jiena nħobb lill-Missier u li nagħmel kif ordinali il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Ħuti waqt li nċelebraw dan iż-żmien tal-Għid li fih il-Knisja ittawwal għal 50 jum sħaħ din il-festa tal-Għid fil-waqt li tiftaħ iż-żmien ta' stennija. L-istennija tad-don tal-Ispirtu Santu. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar dan is-sliem li Ġesu jagħti lid-dixxiepli tiegħu. Mhuwiex is-sliem skont id-dinja. Imma minn fejn jiġi dan is-sliem ta' Ġesu? X'inhu dan is-sliem li Ġesu jagħtina, dan ix-xalom? Huwa l-ħbiberija tal-bniedem ma' Alla. Meta l-bniedem huwa imħabbeb ma' Alla, il-bniedem jista' jgħix verament fis-sliem. Għaliex il-bniedem propju għal dan kien maħluq. Biex ikun werriet tal-ħajja divina ta' Alla. San Basilju jgħidilna li il-bniedem huwa annimal, u xekk, il-ġisem tagħna huwa trapp tal-art jixbaħ il-ġisem tal-annimali. Ma San Basilju jgħidilna li l-bniedem huwa annimal li jirċieva il-vokazzjoni li jsir iben ta' Alla. Allura dan huwa s-sliem li jagħtina Ġesu, li l-bniedem isib postu. Dak is-sliem illi aħna tlifna bid-dnub tagħna Ġesu jagħtihulna lura. Illi aħna nkunu dak li suppost aħna. U li ta' Alla werrieta tas-saltna tas-sema. Għalhekk Ġesu fil-Vanġelu jgħid lid-dixxiepli: Jiena sejjer għand il-Missier. U kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li jiena sejjer għand il-Missier. Ovvjament id-dixxiepli iħossu din id-dieqa tal-firda minn Ġesu meta huwa sejjer jinfired minn magħhom. Meta huwa sejjer jidħol fil-passjoni u l-mewt. Imma Ġesu jgħidilhom: kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu għax il-Missier huwa akbar minni. U proprju hawnhekk hija l-milja tal-missjoni ta' Ġesu. Għaliex permezz tal-mewt u l-qawmien tiegħu Ġesu jgħaddi minn din id-dinja għal il-Missier. L-umanità ta' Ġesu tidħol fid-dar tal-Missier. Għall-ewwel darba l-umanità tagħna l-bnedmin li bija huwa mlibbes liben ta' Alla tidħol fil-glorja tas-sema. Allura verament għandna għaliex nifirħu. Għaliex aħna għandna avukat quddiem il-Missier. Għandna wieħed li jidħol għalina quddiem il-Missier. Huwa aħuna l-kbir Ġesu Kristu li minant il-Missier jibgħatilna dan ir-rigal l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu mhux daqsxejn għajnuna,
li Alla jatina, jew xi idea tajba meta jkollok bżonn daqsxejn ta' dawl. Huwa dak ukoll imma ħafna iżjed minn hekk. L-Ispirtu Santu huwa l-ħajja divina li tgħix fina. Ruħ il-Qodos, il-ħajja tal-ħajja ta' Alla kif jgħidu l-missirijiet tal-Knisja. Allura aħna li rċivejna dan l-Ispirtu Santu permezz ta' Kristu li jibatulna minant il-missier, ġewwa fina hemm tammar il-ħajja divina ta' Alla. Ħajja li ma tgħaddix, ħajja li ma tmutx, ħajja li m'għandix żmien imma hija ħajja eterna. Allura ejjew nidħlu ħuti f'dan il-ferħ, f'dan il-paċi li l-Mulej Ġesu irid jagħtina. Ejjew ħuti kif tistedinna l-Knisja biex dan iż-żmien tal-Għid minkejja il-problemi kollha li jista' jkollna fil-ħajja tagħna, minkejja d-batijiet tagħna, minkejja l-problemi li jdawruna, imma ejjew ngħixu dan iż-żmien profondament fil-ferħ, fil-paċi. Il-paċi li tiġi mingħand Ġesu Kristu, li aħna maħbubin ma' Alla, li aħna għandna fina il-ħajja ta' Alla. U din il-ħajja ta' Alla li aħna rċivejna bħala rigali minn Ġesu Kristu ma jista' jisraqilna ħadd. Min jista' jifridna mill-imħabba ta' Alla, jgħid San Pawl. L-inkwiet, it-taħbit, il-ġuħ, l-era, ix-xabla, l-persekuzzjoni, il-mewt, xejn minn dan ma jista' jisrqilna l-imħabba ta' Alla li tammar fina. U dan huwa il-ferħ, dan huwa x-xalom profond fil-qalb tal-bniedem. Meta l-bniedem jaf li huwa paċi ma' Alla. Ejjew ngħixu dan il-ferħ f'dan iż-żmien tal-Għid biex il-Mulej jimlina bil-barka u bil-preżenza tiegħu. Kif ninsabu ħuti madwar l-artal tal-Mulej, ejjew flimkien mas-sagrifiċċju ta' Kristu nollu lejn il-missier it-talbiet u l-bżonnijiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja mqazza biex inti tagħmilha sagrament ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. Nitolbuk Mulej għall-ġnus kollha tal-art biex inti tagħtihom li jisimgħu t-tħabbir tal-Evanġelju u jilqgħuh bil-qalb. Nitolbu għal dawk li huma morda u mġarbin, għal dawk li huma mwarba, għal dawk li huma mafġa bil-problemi tagħhom biex inti Mulej tagħtihom il-faraġ tiegħek. Nitolbuk Mulej għall-familji kollha tagħna biex inti tqaddishom u żżommhom fir-rabta tal-imħabba. Nitolbuk Mulej biex inti tibgħat minn fostna iktar ħaddiema fil-għalqa tal-ħsad tiegħek. Għall-irwieħ tal-familja Abu Ħaġar u għal ħutna l-mejtin kollha biex inti issebbaħhom bid-dera tiegħek fil-glorja. Mulej missier qaddis il-qadan it-talb li aħna qegħdin noffrulek flimkien mas-sagrifiċċju ta' Kristu ibnek. Ħares lejna bħarsa ta' sliem. Għatina dak li aħna neħtieġu f'din il-ħajja. Mhux għax jistħoqilna, imma li inti missier li tħenna l-uliedek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna.
Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulejhom li uniet ma' qoddimek biex ikun għaxbak das-sagrifiċċju. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana watija li tgawdi lena ta' dejjem, int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu huwa qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwi tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej int lajn ta' l-qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sejdna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru il-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
U miċ-xokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrinna dnubietna bħal maħna naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha li tgħix s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Kristu kun isawrina sajta. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bedna l-ħajt. Bir-rida tal-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Dem ta' Kristu għasna. Jekk mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li ngħixu ma' Kristu. Alleluja.
nitolbu. Fit-tieba tiegħek Mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. U jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.